F'dinja fejn it-teknoloġija qiegħda kull ma jmur tevolvi fejn il-kumpaniji kbar Go u Melita għandhom il-faċilità li jiġbru l-informazzjoni anke kull kwarta, f'pajjiżna il-kejl tal-udjenzi mill-Awtorità tax-Xandir għadu jsir permezz ta' stħarriġ bit-telefon fost 300 persuna biss. Innota dan iċ-ċermen tal-istazzjon 1 Silvio Scerri f'opinjoni ppubblikata fl-aħħar ħarġa tal-Gazzetta MaltaToday il-Ħadd. Scerri sostna kif l-Awtorità tax-Xandir hi sempliċement il-klijent tal-istħarriġ li sar għaliha. Jiġifieri kwalunkwe interpretazzjoni li jipprova jbella l-Partit Nazzjonalista li għannet jattakka l-Awtorità hi biss gidba oħra fabbrikata fid-Dar Ċentrali. Iċ-ċermen ta' One stqar kif il-kuntrattur li għamel tal-istħarriġ miħatħli fil-kumpanija hemm Fsadni and Associates. Attwalment insab il-qorti mixlija li ma bagħtitx kwestjonarji ta' statistika uffiċjali u minflok ħallithom jakkumulaw għal ta' multi amministrattivi. Fil-fatt il-kumpanija ta' Marika Fsadni għandha tħallas 1380 euro f'penali skont avviż legali mill-Qorti tal-Maġistrati. Wara li din ma sottomettiġ żewġ surveys nazzjonali mitluba mill-Awtorità Maltija għall-istatistika skont il-liġi. Scerri kompla li f'dan l-istħarriġ li sar fl-istess ġimgħa li Alex Borg inħatar bħala kap nazzjonalista joħroġ li TV kien l-aktar stazzjon segwit, sakemm ġew pubblikati r-riżultati u l-istatistiċi fatwali tal-Go u l-Melita li juru stampa kompletament differenti. Innota li l-istazzjonijiet Maltin ħallsu għexieren tal-eluf kull sena għal din l-informazzjoni reali biex ikollhom l-aħjar stampa ta' dak li qed isegwu l-familji Maltin u Għawċin. Skont l-Awtorità Maltija għal komunikazzjoni fl-aħħar rapport tagħha, Malta għandha ftit inqas minn 197,000 abbonament attiv li l-koll jitkejlu b'dejta reali mill-kumpaniji Go u Melita. Fl-opinjoni tiegħu fil-MaltaToday iċ-ċermen ta' One għal kif Net News minflok iddikjara li r-riżultati tal-Go u l-Melita huma fake news, sempliċiment għax ma jaffordjawx ikollhom aċċess għal din l-informazzjoni l-aktar korretta li jista' jkun hemm fil-pajjiż fost dawk li jsegwu t-televiżjoni lokali. U temm jgħid kif fuq naħa hemm stħarriġ ibbażat fuq dejta teknoloġika fatwali ta' kważi 200,000 top box u fuq in-naħa l-oħra stħarriġ suġġettiv skont il-mistoqsijiet lil 300 persuna li jsir kull 6 xhur minn kumpanija li wkoll qed tiffaċċja akkużi fil-qorti. Għalli kieku kien hemm kompetizzjoni bejn il-metodoloġiji dan ma kienx jiġi ikkontestat.